din Chanel. Tfajla ta' 22 sena. Tifla koraġuża, ferri ħija u li anke jekk ma tkunx tafek l-istat tgħinek. Chanel kellha karattru qatt ma rajt bħal ħin. Kienet timlija d-dar, kienet il-qofol li jisa' tal-familja. Fjura ġol-ġnien, tifla allegruża, qalba tad-deb, simpatika. Din Chanel fit-tixtoħ ta' Tizzjana. Chanel, tfajla kuraġuża. Li għal darbtejn innexxiela tirbaħ il-marda tal-kanċer. Mumenti diffiċli għaddiet minnhom u xorta baqgħet iġġieleti kontra kollox kienet kuraġuża dejjem biddaħħa fuq wiċċha. Rebħet il-marda li kellha rebħitha. Simon, om Chanel, tirrakkonta dwar il-mumenti sbieħ ma' binta. Jiena hawn imdawra bija u d-dar bil-memorji tagħha kollha. Għada friska. Memorji kull fejn immur, kull fejn indux, niftaħ għajnija fil-għodu, nistħajjela ġejja ħdejja kienet titħol ħdejna ġo s-sodda. Titħol fil-kamra mur noqgħod fuq is-sodda, ħdejja. Il-kamra tagħha ħallejtilha kif inhi. Fil-qalb ħa tibqa' dejjem. Għadda bil-fors Peppin zomma fidi, għadni kif tifti t-tifla nar il-ġimgħa u tfisser ħafna għalija. Kemm hi u kemm hu. Ma ima rrid intaqa' mal-mulej mal-bambin u miskin ġi waħdu. Bil-fors qed inżomma ma' qalbi. Konti qisi sa marti inti. Hekk qed ngħidha, anke xogħol għidhom il-mara tiegħi. Għara vola maħġ mizzeġ, mxħot għedidom il-mara tijie. Uħale pa ġvijen iġiju. Naxħu ma t-tini familja tijie. Mxħot għan jisum mu kujna t-tijieju. Naxħu kumma, għani jajin. Il-ġimgħa l-oħra, il-ħamis, fil-għaxija. Chanel liħodd saħħas ħażin. Bditu ġaħħa qalba taħrabila. Dan kienx il-ħamsa u nofs ġiet tabib qalli qalba biss qiegħda taħrab, pressjoni kollox tajjeb. Reġa' bdiet ħossa ħażin, ħassa ħażin u skużi rremettiet, ċempir terġa' jgħid it-tabib qalli huda l-emerġenza. Ftit qabel tintilef minn sensija. Chanel tkellem għall-aħħar darba lill-omma u l-missiera. Ħadnija fuq is-sodda tagħna, kesħet silġ, ġewwa xuf tejqa' fjola. Bdiet tgħidli baj mami, baj mami, inħobbok immens, ma rridx ninkwetak. Elmet il-missiera wkoll hekk qartlu pa inħobbok imma jiena ħammut u daqshekk. Malli jaslu l-isptar, it-tobba jgħidulhom il-kundizzjoni ta' bintom Chanel hija kritika. Xogħol kbir hu. Għal-innajda kritika, xogħol kbir ħadna. Konna jien u l-kunjata, f'kamra ġvieri waħedna. Ħadna xogħol immens, l-ikbar xogħol li qatt ħadd f'ħajti. Għamlu fuq il-magni, fl-erba' u nofsa fil-għodu ħallitna. Għax aqas il-kelma mewt, ma niflaħx insemmija jien. Ma ngħidx li mitit li jien. Jien ngħid li ma rrid intaqa' mal-mulej il-ġenna. Mil-kelma mewt nara kera wis. Ekin hosin, marrit l-ġenna. Jumejn wara, Chanel, tinata l-axħar tislima fi knisja parrokjali tal-Naxxar. Tara ċertu funerali, kettej li jara ma tilbsu li xiswet, rrit kollox roza, abjad, Hello Kitty, kollox, u fil-fattek li għamilna, anka fil-funeral.
Rox Rosa festa rrid nagħmlilha, ma rridx funeral bħalma jsiru ċertu funerali. Ħallitna. Imma aħna ma rridux fuq il-funeral, ma rridux niċċelebraw il-mewt tagħha. Aħna ridna niċċelebraw il-festa, il-fatt li ħallitna bl-ebbatija. Jibsawis Pep kulfen immur magħha. Mbagħad kelli nħallijek weħda. Jibsawis. Anke issa li qiegħda hemmhekk iċ-ċimiterju. Ma niflaħx noqgħod naħseb ngħid miskina kemm għandha kisħa. Miskin qiegħda weħda. Qatt ma ħallejtha weħda. U kelli nħalli issa. Naf li qiegħda fejn il-bambin, naf li qiegħda kuntenta. Imma il-firda ta' bejniet nissa. Inħossa wiesġ ġo qalbi. Minkejja li Chanel m'għadix magħna, l-arus tagħha Dario għadu jħoss il-preżenza tal-maħbuba tiegħu. Iva, nħossem hi. Anke nkun fil-karozza għandi santek bidritti eżatt. Nħoss sedam mi nkellimha ġifieri u hekk. U ngħidilha bonġu ġifieri mbusa u ngħidu hoppok xorta dni l-istess. Il-memorji sbieħ ta' Chanel se jibqgħu fil-qlub ta' kull min kien jafha. Speċjalment tal-familja tagħha. Nixtieq li għadha miegħu jew. U nipqob il-penijiet tagħna. Dik din hemm xtaqt. Għandok kienu penijiet tagħna, li niż-żewġ ikolna tfal. Nġibha lura. Mhux għal sekonda, mhux għal 10 minuti. Nġibha lura. Imma rrid tintaqa' mal-mulej. U hemm minni nitlobha kuljum qiegħda biex nixtieq nara kif inhi fis-sema. Biex nerġa' nħobbi xatt ieħor kif ħabbejt lilha, jiena li impossibbli. Ġifieri, impossibbli ta' vera. Chanel, it-tfajla ta' kuraġġ, it-tfajla li qatt ma qatet qalba, x'taqgħet wassal dan il-messaġġ. Jiena nixtieq wassal messaġġ, jiena nixtieq ngħid dawn kollha preżenti. Fil-ħajja ħaġa waħda li jiena nemmen. Tgħix kull sekonda. Tgħix kull sekonda fil-ħajja, taħdha f'idejk u timxi.